Il-Partit Nazzjonalista jibqa' l-Partit tal-Valuri u tas-Sewwa. Iddikjara dan id-Deputat Nazzjonalista Simon Busuttil meta tnejn filgħaxija kien il-mistieden ta' Net Live fuq Net Television. Il-Partit Nazzjonalista mhux ħaġa vojta, mhux kaxxa vojta, jirrappreżenta ċertu valuri u ċertu prinċipji, inkluż il-ġlieda s-sewwa. Il-ġlieda s-sewwa tfisser il-ġlieda kontra l-gideb, il-ġlieda kontra l-korruzzjoni, il-ġlieda kontra l-konflitt ta' interess, il-ġlieda kontra dak li huwa ħażin. Ħafna affarijiet illi Joseph Muscat qiegħed jalaq għajnejh għalihom minkejja li kien qiegħed qabel l-2013 illi ser jagħmel affarijiet differenti. Simon Busuttil fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ilu għall-aħħar snin jitlob li jinfetħu inkjesti dwar diversi każi ta' korruzzjoni fost oħrajn dwar il-Panama Papers. F'dan il-każ mhux tal ħadd ma refa' responsabilità, anzi Konrad Mizzi u Keith Schembri nżammew posthom qrib il-Prim Ministru Joseph Muscat. L-intervista affokat fuq it-tlet livelli mirbuħa minn Simon Busuttil kontra l-editur tal-Orizzont Joseph Caruana. Il-ġurnal li kien imexxi Caruana nilhom saħansitra huwa kandidat tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew issa kien ikkonfermati li gideb fil-konfront ta' Simon Busuttil. Dan brabta mal-iskandlu tal-loti ta' nofs proprjetà fil-Belt Valletta minn Marco Gaffarena lill-Gvern għal prezz fenomenali. Minkejja li tilef il-livelli la Caruana u lanqas il-Partit Laburista ma lisnu l-ebda kelma.